Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla, l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Eżiż devoti tal-Madonna, nilqakom fis-santwarju tagħha f'din it-13 l-erba tal-Madonna u magħkom nilqa' tant oħrajn il qegħdin isegwuna permezz tal-televiżjoni, permezz ta' xejk, tant anzjani, tant murda u anke l-immigranti tagħna fl-Amerika, il-Kanada u l-Awstralja. Niftakru fihom impoġġuhom hawn preżenti biex minn dan il-wiċċ mimli ħnina tal-Verġini Marija huma wkoll bħalna hawnhekk jiksbu faraġġ, imħabba u inkoraġġiment. Li qudiesa nofru għall-erwieħ ta' Amelja u Mary Spiteri. U tew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħa niċċelebraw daw il-misteri qaddisa. Int li tiftaħ dirajk lil midinbejn u taħfrilhom mulej ħniena. Int ir-raj tajjeb li tara fin-naġġ tiegħek Kristu ħniena. Int li tmur tfittex in-naġa il-mitlufa mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaffrinna rnubitna iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla l-providenza tiegħek tqassam kollox b'ordni li qatt ma jinkiser fiċ-ċokol tagħna nitolbuk biex bl-interċessjoni tal-Verġini Marija Omm ibnek dbiet minna kull ħsara u tatina kull muta fejda għalina b'ibnek Ġesu Kristu Sidina li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb ta' l-Esodu. Meta Mosè niżel minn fuq il-muntanja tas-Sinaj biż-żewġ twavel tax-xhieda f'idu u ma kienx jaf li l-ġilda ta' wiċċu kienet tiddi billi kien qorob lejn Alla. U meta Aaron u l-ulied kollha ta' Iżrael raw lil Mosè bil-ġilda ta' wiċċu tiddi, beżgħu jersqu leh. Iżda Mosè sejħilhom u resqu leh Aaron u l-kbarat kollha tal-ġemgħa. U Mosè għad ikellemhom. Imbagħad resqu wkoll l-ulied kollha ta' Iżrael u Mosè ordnalhom kull ma kien qallu l-mulej fuq il-muntanja tas-Sinaj. Meta Mosè temm jitkellem magħhom għad ta' wiċċu velu, imma meta kien jidħol quddiem il-mulej biex jitkellem miegħu, Mosè kien ineħħi l-velu sa ma kien joħroġ. Meta mbagħad kien joħroġ kien jgħid lill-ulied Iżrael kull ma kien ordnalu il-mulej. Meta ulied Iżrael kienu jħarsu lejn Mosè, kienu jaraw l-ġilda ta' wiċċu tiddi u Mosè kien jerġa' qiegħed il-velu fuq wiċċu sa ma jerġa' jidħol jitkellem mal-mulej. Il-kelma tal-mulej. Qaddis hu l-mulej Alla tagħna. Ollu bit-tifħil il-mulej Alla tagħna, inxtetħu quddiem mirfes riġleh għax hu qaddis. Qaddis hu l-mulej Alla tagħna. Mosè u Aaron fost il-qassisin tiegħu u Samwel fost dawk li sejħu ismu kienu jsejħu l-mulej u hu weġibhom. Qaddis hu l-mulej. F'kolonna ta' sħab kien jitkellem magħhom, kienu jħarsu l-preċetti u l-liġi li tawhom. Ollu bil-tifħil il-mulej Alla tagħna u nxtetħu quddiem l-olja qazza tiegħu għax qaddis hu l-mulej Alla tagħna. Bil-wifqa. Alleluja, alleluja, alleluja. Sejjaħtilkom ħbieb jgħid il-mulej għaliex kull ma smajt mingħand missieri jiena għarraftulkom. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: is-saltna ta' smewiet tixbaħ lil teżor moħbi f'għalqa li wieħed raġel isibu jaħbih u kollu ferħan imur ibih kull ma jkollu u jixtri dik il-għalqa. Tixbaħ ukoll is-saltna ta' smewiet li l-wieħed negozjant ifittex ġawar fin. Meta sab ġawra tiswa ħafna mar bih kull ma kellu u xtara lila.
il-kelma tal-mulej. Tifhi? Il-ħsieb li għandna mill-Magnificat tal-lum kif qegħdin nagħmlu kull nhar terba' u dak il-ħsieb li l-Verġin Marija tfaħħar u tkanta lil Alla ħaħsib Iżrael għaddej tiegħu għax ftakar fil-ħniena tiegħu. Fil-Magnificat Marija qed tiġbor fija l-istennija tal-popli kollha, mhux il-popli ta' Iżrael biss, imma tal-umanità kollha, l-umanità salvata u meħlusa minn kull umiljazzjoni u oppressjoni. Aħna eżis forsi ma napprezzawx biżżejjed ngħixu f'pajjiż kwiet, m'għandniex ħafna każi ta' kriminalità, nistgħu noħorġu fit-triq mingħajr biża', laqqas fil-pajjiżi demokratiċi l-kbar tal-Ewropa għax kultant bil-lejl tibża' timxi fihom għax jafu jattakkawk, tibża' tidħol id-dar għax taf jisirquk. U ħafna problemi bħal dan maħna kultant ingergru mhix ingergru għax titlef it-temperatura u tagħmel isħana u ma nirringrazzjawx il-bambilli tagħna baħar kullimkien imdawrin bil-baħar nistgħu mmorru x'in irridu ta' ġejt u l-iktar ħaġa importanti għandna dan is-santwarju għażiż tal-Verġin Marija illi meta qalbna titqal ftejt niġu hawnhekk u nbattluha u nserħuha. Il-Verġin Marija din li trid tagħtina illi ndawru ftejt il-ħsieb ta' moħħna u ta' qalbna biex li tgħidilna għarfu it-teżor mhux moħħbi fl-għalqa imma moħħbi f'qalbkom. Il-popli ta' Iżrael dan li ndunaw kienu jgħixu fi żmien ta' oppressjoni daqqa maħkumin mir-Rumani, daqqa maħkumin mis-Sirjani, daqqa maħkumin mill-Eġizzjani. Il-vuċi tagħhom mole imma meta ħateħlisna minn din l-oppressjoni? Meta? Mija f'kemm hawn nies forsi anke fostna li jġorru slaleb tqal u lil mulej din jgħidu ilu ejwa meta sa naraw ftejt id-dawl tax-xemx f'dan iċ-ċpar kollu ta' ħajti, meta? Ġerment mi jiġi hawnhekk mhumiex dawk illi m'għandhom bżonn ta' xejn, imma dawk li għandhom bżonn ta' kollox, jien inkluż magħkom. Mhux hekk? Aħna niġu hawnhekk mhux għad-drawwa, mhux għat-tradizzjoni, imma niġu hawnhekk biex il-qalb tagħna tistrieħ ftejt fil-qalb tal-Verġin Marija nafu il-qawwa medjatriċi li għandha l-Verġin Marija u tidħol għalina bħala poplu ta' Malta Għawdex, tidħol għalina bħala umanità u għalkemm ma tarġax titkellem kif għamlet fi żmien Carmine Grima meta kelmeta direttament minn dan il-kwadru, imma donna lilna tispirana u tkellimna fil-qalb tagħna permezz tal-kelma ta' Bina Ġesu. U llum tgħidilna fejn hu t-teżor moħħbi tiegħek. Tini ftejt indikazzjoni jekk inti tfax it-tama kollha kif tafaħħa Ġakob, kif tafaħħa Abram illi għafdaw kompletament fil-mulej. Isem Ġakob ifisser persistenti ma' Alla, is-sara ma' Alla tul il-lejl kollu u Alla mhux biss ħalli ħaj imma taħ isem ġdid. Jgħidlu ma jkunx ismek aktar Ġakob iżda Iżrael għax issa rajt ma' Alla. Għalhekk Ġakob sejjaħ dak il-post Penuel għax qal rajt lil Alla wiċċ imwiċċ u ħajteħel sita. It-taqbida tagħna eżis u x'hekk x'inhi illi nagħmlu rida tal-Alla. Mhijiex ħaġa faċli, il-mixa spiritwali il-qaddisin jurumna li hija taqbida għax kull ħaġa dummi kien tard kien iħobb jgħid il-klim ta' Mother Teresa, you have to suffer either way. Kol kif trid bagħti min jagħmel it-tajjeb irid ibagħti għat-tajjeb u min jagħmel il-ħażejn irid iġorr biżijiet tqal fil-kuxjenza. Either way you have to suffer. Kol kif titbagħti. Allura ħjar imbagħtu għax nagħmlu it-tajjeb milli imbagħtu għax nagħmlu l-ħażejn. Allura il-ħajja tagħna bħal ta' Abram jissara mal-lejlu jifaħat it-tfani. Ibnu l-uniku li kellu Iżak
offriw lu sakrifiċċju, inti jetlej, kieku il-mulek ngħidulu, inti jetlej li nisli se jkun ikbar mir-ramel ta' xatt il-baħar u mill-kwiekeb tas-sema, mbagħad għandi tifel wieħed u n-nisel tiegħi ħajispiċċa rid jgħaddih mill-prova. U lilna l-mulej kultant jgħaddina wkoll minn din il-prova. Ma għaddietx il-Verġni Marija mill-prova meta l-anġlu derila insa ssir ħassir ommi jkollok u issemmi kif jiena id-deċiżjoni tiegħi ħatta. Jien minix għal dik il-ħajja, jiena l-Verġni, jien il-kasta, jien irrid imma mbagħad jien ma nifhimx ħajkun minni skont kemmtek. U dejnej xi ħaġa li l-Verġni Marija kontinwament turina meta tgħidilna ħaħsib Iżrael għaddej tiegħu. Jien m'hemmx għalfejn nifhem kollox u mhux ħanifhem u kif se nifhem il-moħħ tal-Alla u kif se nifhem il-proġetti tal-Alla, mhux se nifhmuhom il-proġetti tal-Alla qatt. Aħna rridu nintelqgħu bħal dajsa li timxi mal-kurrent. Il-mulej immexxina u jitfa' l-kurrent u jitfana fir-rimja tiegħu. Jitfana fir-rimja tiegħu. Aħna niġu hawnhekk eżisti mhux għax aħna ċerti mill-fidi tagħna, għax maħniex ċerti. Mhux għax nafu kollox, għad baqalna x'nitalmu. Mhux għax qalbna imħawla fil-qalb tal-mulej, għax għadha mhix imħawla biżżejjed, għax kieku mħawla biżżejjed u qatt ma tkun biżżejjed sakemm nagħlqu għajnejna għal din l-art, dejjem għandna bżonn il-Verġni Marija illi turina il-wiċċ patern u matern ta' Aħna l-Santissima Trinità qishom ngħidulhom tliet irġiel, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu. Ma darba il-Papa Ġwanni Pawlu l-ewwel qal il-mulej għandu qalb ta' u qalb ta' missier. Għaliex dik il-faraġ illi aħna nsibu fil-qalb tal-om tagħna l-imħabba, ir-rispett, illi m'hemm xejn jiġbahom fil-ħajja, xejn. Min jarġa' jsirhom ikun jaf imbagħad dak biss jgħaddu mill-esperjenza, aħna ma ngħaddux li ġiri. Ma min isirhom jgħid issa naf ommi minn xi għaddiet biex ħabbitni. In-nisa li jsiru ommiet jistgħu jgħidulna. U aħna nistgħu nduqu ftit mill-esperjenza tagħha meta nduqu ftit mill-ħlewwa tal-maternità tal-om tagħna Marija. Meta tersaq lejna u tpoġġilna l-imħabba ta' bina Ġesu fil-qalb tagħha. Allura li l-Verġni Marija din nitolbuha kif inti ddefendejt lil poplu tiegħek Iżrael u ħadd ħsieb u għamilt lil kulħadd tulidek, daħħalna ftit fil-familja ta' ibnek Ġesu. Ħobbna bħalma kont tħobb lil ibnek. Taxxa bina kif konti taxxa iddefendina, aħseb fina min jaf il-Verġni Marija sa minn meta kien żgħir bħal kull omm oħra tgħid femmar fejn sejrin illum, sa jagħmlu u jgħidula jiġu l-apposta jgħidulu isma' llum ma tantx laqgħa u bħal kull omm oħra tweġġa' u s-sofri ġa qalba. Jgħidilna l-Evanġelista Luqa kienet iżżomm kollox f'qalba. Il-Verġni Marija għalhekk tallimna nkunu sħaħ fil-fidi bħal Abram, bħal Iżak u hija omna fil-fidi tgħidilna ejja ħanallimkom ftit kif għandkom tafdaw u temnu il-proġett ta' Alla illi Alla għandu għalikom. Lill-Verġni Marija jekk nitolbuha urina ikxfinna il-pjanijiet moħbija illi għandu il-mulej għalina u għamil aħna nkunu rassenjati u għamil li aħna nemnu f'dawn il-proġetti lill-mulejjat għax il-mulej qatt Musa jonqos min inħabtu lejna. Dejni it-talima fundamentali illi tgħidilna il-lezzjoni tal-lum. Għalhekk it-talba li nagħmlu l-Verġni Marija u bint mażula ta' Sion u bidu tal-Knisja bejk u fik Alla temm il-wedi tiegħu u ġiet fit-tmiema l-istennija tal-ġnus kollha s-salvazzjoni. Allimna nimxu fuq l-eżempju tiegħek u għatina roħ li taf tiskot biex tisma' il-leħem maħbub tal-Alla. Qalbi kbira miftuħa għal Alla lesta li tilqa' l-kelma li titħabbrilha, rieda sħiħa biex ngħixu u nibnu ħajjitna fuq il-kelma. Hekk falla is-Salvatur tagħna insibu il-ferħ tant mixtieq. Kun infakkar Ġesu Kristu. Miġburin f'dan is-santwarju għażejs illum f'din it-13 l-erba tal-Madonna jew issa fiduċja kbira nresqu it-talbiet tagħna nitolbuk mulej l-ewwel nett għalina
biex meta niġu din l-iskola tiegħek o Verġin Marija inti tallimna dawk il-virtujiet u l-atteġġjamenti li għandna bżonn biex aħna nħobbu lil Alla u nagħmlu r-rieda tiegħu nitolbu. Nitolbuk mulej għall-familji tagħna, għal dawk li hemm fil-moħħ tagħna fil-qalb tagħna l-eżis persuni li għandna rridu nieħdu ħsieb, mhux biss ħutna u familja tagħna imma anke persuni oħrajn illi jafdaw fil-preżenza tagħna, fit-talb tagħna, fis-sapport tagħna. Nitolbuk għal dawk fostna illi qalbhom muġuwa illi jiġu hawnhekk bil-qalb tqila. Għejnhom mulej u l-qadin it-talb tqila tagħhom u għejnhom jerfgħu is-slaleb, it-tiġrib, l-inkwiet, l-ansjetà illi bħala bnedmejn inġorru minħabba problemi tagħna u minħabba l-problemi wkoll u d-diffikultajiet tal-oħrajn. Nitolbuk għall-eżis immigranti tagħna bħalissa ħafna minnhom ikunu jsegwuna u dan jagħtina faraġġ u mħabba kbira npoġġuhom hawnhekk lill-immigranti tagħna speċjalment lil ħutna, l-familji tagħna ġewwa l-Awstralja, l-Amerika, il-Kanada. Aħna fortunati ħafna eżis ċejnu Maltin li għandna din l-iskola ta' talb, din id-dar tal-Verġni Marija minn fejn tkellmet u farġitna u ritna illi qiegħda tistennina. Ejjew impoġġu l-immigranti tagħna lil dawk li tbedu xi ftit mill-fidi biex jerġgħu jitħeġġu għat-talb tal-Verġni Marija għall-imħabba lejn Alla u lejn il-proxmu. Nitolbu. Impoġġu wkoll f'dan il-mument l-eżis morda tagħna, speċjalment kif dejjem ngħidu dawk li għaddejjin mit-taħbejt il-kbir mill-kura intensiva biex ma jaqtawx qalbhom, biex iħarsu lejn il-wiċċa żejs tal-Verġni Marija li titfa' fuqhom dawl ġdejt ta' inkoraġġament. Nitolbu għalihom, għal dak kollha qegħdin jikkurawhom, għall-eżis li jduru bihom u b'imħabba kbira iħobbuhom u jservuhom. Niftakru fl-anzjani tagħna fid-djar tal-anzjani bħalissa anke ħafna minnhom ikunu jsegwuna f'persuni wieħedhom f'dawk kollha li ma jħobbhom ħadd. F'dal-mument hekk nagħmlu talba għal dawk li għandhom bżonn ta' ftit imħabba Alla. Nidu mulej wassal fisimna din l-imħabba lil dawk li huma imwarbejn u mċaħdejn mill-imħabba tal-bnedmejn. Nitolbu. Fiskit ta' qalbna nagħmlu t-talba personali tagħna u nħarsu lejn il-wiċċa żejs tal-Verġni Marija. Bil-qalb ngħidula Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina midin bejn issa u fis-sija tal-mewt tagħna.
itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom kun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Fil-ħnina tiegħek mulej ilqa' l-offerti tal-Knisja tiegħek u bl-interċessjoni tal-om l-aktar ħanina ta' ibnek u rimana ħnina tiegħek u għatina l-għajnuna li neħtieġu f'waqta bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom nerfgħu lubna il fuq. Niżu ħaj lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna illi dejjem u kull imkien irroddulek ħaj bi Kristu Sidna. Għax int fil-providenza tiegħek tal-għaġeb rrid li l-Verġini Marija wara li l-Ispirtu Santu xeħet id-del tiegħu fuqha tnissel il-feddej u tagħtih lid-dinja. F'Kana tal-Galilea talbet il-bina alla rajjes u għamel l-ewwel wieħed fost is-sinjali tiegħu. L-ilma nbidel f'inbit ferħu l-mistednin bid-disċipli emnu fl-Imgħallem Ġesu. U issa bħala sultana fil-lemin ta' ibnek tgħin il-Knisja fil-ħtiġijiet kollha tagħha u wej Ministru ta' tjieba u għom li tipprovdi kollox għal kull wieħed u waħda minna għaliex lilna Kristu fdana lila minn fuq is-salib. U għalhekk flimkien mal-anġeli u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla għeda. Għaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewit, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-ola tas-smewit. Għaddejs tas-sew int mulej, int lajn ta' kull dusija, għaddes għalek nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, illi meta kien se jingħata biex minn rajh ibati, ħaj il-ħobs raddi l-ħajr qasam tali disċipli tiegħu u qal ħudu kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħaj il-kalċi reġa' raddi l-ħajr tal-disċipli tiegħu qal ħudu bixorbu minnu il-koll għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem id-demm li jxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Nagħmlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennew sama tiġi fil-glorja, għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana nitolbu lej l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taf li mħabba flimkien mal-Papa Franġisku l-Isqof ta' Anton il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fil-qaddejja tiegħek Amelja u Mary Spiteri illi jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja, għamil li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxu xtaw għal ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna illi raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin kollha daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna għalina il-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġini mqazzhom Malla Marija ma' żewġa San Ġusepp ma' apposti u l-qaddisin kollha illi jgħixu
fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja għamil li magħhom infaħruk minsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Talba tal-missier neżisti hija talba ta' fiduċja kbira falla l-imbierek. Kull meta ngħiduha nintelqu fidel imħabba u l-ħnina tiegħu xi ħajmexxina. Jiġri x'jiġri fil-ħajja tagħna dejjem jimxu qudiemna u aħna nimxu warah. Ejjew inġeddu din il-fiduċja tagħna fih. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, affrinna rinubitna bħalma nafru lil minu ħati għalina, daħannix fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. X'inkunu ħielsa dejjem midnu, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi la tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati għaslimu laqda li inti trid fija inti tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Mulej Ġesu Kristu. Dan hu il-ħaruf talla, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħen jindaw kluma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej.
Thank you. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Nitolbu. Issa li tqarbilna bis-sagramenti tal-Għid, nitolbuk mulej biex aħna li qed nagħmlu bit-tifkira ta' ibnek waqt li qegħdin inġorru kuljum ġisimna l-misteru tal-mewt, imwettqin b'tama mis-sema, kuljum inxandru l-bxara tajba tal-qawmien mill-imwiet bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom, iberikom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Tleta Avamarijiet lil Madonna fġejt li tim li ġisimha dan fil-qabar nofruhom għall-familji kollha tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, berka inti fost in-nisa, berek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, berka inti fost in-nisa, berek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, berka inti fost in-nisa, berek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija imtella s-sema bir-ruħ u l-ġisem, infaħru lil Marija, talla u tal-bnedmin, nannula li żbanja bil-ferħ tal-qlub safjin.